Nista' niġi qudiemkom u nikkwota x'jgħidu l-esperti dwar Malta, dwar kif saret bidla pożittiva fid-direzzjoni. Iżda jien nagħżel li nikkwota lilkom il-familji u l-anzjani li verament ħassew id-differenza. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Masreli għall-Anzjani fejn kien dirett meta staqsa dwar kemm dan l-effett pożittiv inħass mill-poplu Malti wawċi. Illum il-familja tiegħek qiegħda aħjar, għandha aktar flus fil-but, għandha inqas kontijiet, għandha futur aħjar milli kellha 4 snin ilu u t-tweġiba tal-familji hija iva qegħdin aħjar milli konna 4 snin ilu. Il-Prim Ministru elenka kważi l-miżuri kollha marbuta mal-anzjani li twettqu tul l-aħħar 4 snin waqt li ġeddet l-impenn tiegħu li jkattar il-ġid billi fost l-oħrajn jerġa' jżid il-pensjoni b'8 € fil-ġimgħa ma titħallas taxxa fuq l-ewwel 13,000 € pensjoni u trasport pubbliku b'xejn għall-anzjani kollha. Miżuri kalkulati u sostenibbli għal kuntrarju tal-wedi sparpaljati tal-Partit Nazzjonalista. U għalhekk li l-poplu jrid jażel lil min irid biex imexxih il quddiem, ġudizzju li l-Prim Ministru qed jersaq għalih b'umiltà u serenità għal kuntrarju ta' kap tal-oppożizzjoni isteriku f'disprament għal poter. Taħt min jista' jkollna futur li jkun saħansitra aħjar li jwassal għall-aqwa żmien ta' pajjiżna jekk hux taħt Joseph Muscat jew Simon Busuttil bħala Prim Ministru. Il-Prim Ministru reġa' appella biex jinġabru d-dokumenti tal-voti miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxarja u mir-Raba Tawdex u biex is-sibt li ġej kulħadd jivvota kmieni qabel ma jkomplu jikkonvinċu iktar nies joħorġu jivvotaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. B'konvenzjoni Muscat temm li issa għandu iktar saħħa u rieda biex ikompli jmexxi l-pajjiż bl-esperjenza li kiseb f'din il-leġislatura biex illum jinsab lest biex iwassalna għall-aqwa żmien. Bib tiegħi, intom għandkom l-esperjenza ta' min għadda min-nar. U meta tgħaddi min-nar l-azzar jsir iktar b'saħħtu. Jsir iktar b'saħħtu. Għalhekk qed niġi hawnhekk biex nitolbu l-għajnuna tagħkom, niġi hawnhekk biex nitlob l-għajnuna tagħkom wiċċi minn quddiem għaliex lilkom ħankomplu nirrispettawkom, ħankomplu ngħinukom, ħankomplu nġibukom fuq quddiem. Għejnuna biex dan il-moviment ikun jista' jerġa' jakkwista l-fiduċja tal-poplu u nhar is-sibt noħorġu nivvotaw kollha għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista biex verament nuru li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Grazzi lill-Prim Ministru, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, mexxej tal-Partit Laburista, Joseph Muscat.